Is-sena li għaddiet id-dħul tal-Gvern mit-taxxi żdied b'260 miljun euro. Dan wara li fl-2013 diġà kien hemm żieda ta' 167 miljun euro. Fid-dawl li dawn iż-żiediet seħħu mingħajr ma kien hemm żieda fir-rata tat-taxxi, il-Ministeru tal-Finanzi nnota kif dan ir-riżultat kien effett ta' tkabbir ekonomiku qawwi, iż-żiediet fil-pagi u d-dħul tal-familji u l-kumpaniji. L-ikbar żieda kienet irreġistrata f'dawk li huma deskritti bħala taxxi indiretti. Iż-żieda ta' dħul mill-VAT kienet ta' 60 miljun euro u t-taxxi fuq prodotti b'50 miljun euro. Fl-istess ħin id-dħul mit-taxxi diretti żdied bi ftit iktar minn 111 miljun euro, fost oħrajn kien hemm żieda ta' 37 miljun euro mit-taxxa ta' dħul. Iż-żieda fit-dħul mill-income tax baqgħet tkun konsistenti minkejja li taħt dan il-Gvern ir-rata ta' din it-taxxa naqset minn 35% għal 32% fl-2013 u għal 29% fl-2014. Iż-żiediet sostanzjali fit-dħul mill-kontribuzzjoni soċjali jew aħjar il-bolla tikkonferma wkoll iż-żieda ta' nies jaħdmu. Fil-fatt id-dħul mill-bolla żdied b'54 miljun euro fuq sentejn. Kienet innotata wkoll żieda fit-dħul mit-taxxi meta mqabbel mal-prodott domestiku gross. Dan riżultat tal-miżuri li ttieħdu fil-budget bilan li tonqos l-evażjoni tat-taxxa. Fost dawn kien hemm l-iskema ta' reġistrazzjoni ta' investiment u t-taxxa ta' 15% fuq il-kirijiet. Fi stqarrija l-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li l-istatistika tirrifletti 3 punti ewlenin: it-tkabbir ekonomiku li qed jasal għand il-familji permezz tal-pagi u iżjed opportunitajiet ta' xogħol. Is-suċċess tal-Gvern lejn sistema iktar mifruxa tat-taxxi kif ukoll il-ġlieda tal-Gvern kontra l-evażjoni tat-taxxa.